garaj sahdeyik. Adek matam şem mohdi. Belletta ta' karozzi vera, ġejna hekk iż-żebbu ċawdex għal dil-car show tal-bliħ. Hekk nista' niddeskrivija biss. Hawn kull tipu għamla ta' karozza, moderni, klassiċi, sportivi, trakkijiet, vannijiet, minn kollox. Il-varjetà hija vera tal-ġen. Illum ħan niltaqgħu ma' Stephen għandu vettura partikolari u għalkemm qed naraw dal-karozzi bellezza tiegħu xi ħaġa differenti. Ejju ħataraw. Dan huwa Stephen, għandu 45 sena u twilet l-Awstralja. L-ewwel karozza tiegħu kienet propjament truck Peugeot 504 u l-ħolma xej, issa kuntent bli għandu. Stephen, Mac. Dan minn fej? Dan ġie minn New Zealand. Minn New Zealand ġibtu. U x'sena hu, x'i tgħidli dwaru l-magna hekk? Sena 1988. 98 u 88. 1988. Magna Mac. Magna 350 horsepower, gearbox Mac 9 speed, okay. Differentials Mac, ġifieri track pura għandna. Track kollox oriġinali tiegħu? Ejju, kollox. Kollox oriġinali. Magna, gearbox. Kollox tiegħu. Li ħareġ bih mill-fabrika. Proset, l-aħjar ħaġa. Kemm ilu għandek? Ilu għandi madwar fuq sentejn issa. Sentej. U ġibtu hekk kif inhu kif qed naraw? Le, dak dordu ma kienx dis-sitwazzjoni. Ma kienx imkaħbar imma xorta rid dawri. Dortu meta ġiq wasal Malta, ġifieri? Dortu s-sena l-oħra. X'għamiltlu? Dortlu kollox hekk magni kollox, magna kollox. Kollu. L-isprej li kelli għalaw kollu. Vera? Ġifieri l-isprej ġdid. Kollu. Imqar il-magna fl-art. Kollox. Dortu ta' vera. Ma kien baqa fih xejn. Dortu ta' vera. Domtu taħdmu fuq u bil-fuq. U dam sena fuq u għax. Ħadtu għan ċaħat inti biex jagħmlu lek? Ma nara mela tal-lajtu Malta. U għalfejn hekk? Naħseb jiedi fir-razza. Vera? Għax missieri kellu wieħed bħalu. Ok. Missieri witziju, l-Awstralja. L-Awstralja? Ej, meta konna l-Awstralja. Inti hemmhekk twilit? Ija, jien hemmhekk twilit. U kienu jaħdmu bihom hekk? Ejju, kellhom tipper 36 pit. U kellhom ieħor, tamma mhux Mekk jien, kien Kenworth. Hemm kemm fejn tgawdihom? Mhux bħala hawn. Hawnhekk żewġ passi u kantuniera. X'fett il-lektrak imma hekk ġas tax. Riċċa ħaġa differenti. Vera? Ħaġa differenti ju. Lilu għandek biss? Ija li. Għandi trakkiet oħrajn li naħdem bihom imma. Aha. Kemm hu faċli suqu? Mhux ta'. L-unika ħaġa li għandek favorik meta nara anki trakkiet oħra huwa li huwa right hand drive. Għax ġibtu minn hemmhekk. Għax ġibtu għax għalhekk ridtu minn New Zealand. Ux, ukoll. Right hand drive, eh? U la tkun imdorri hekk. U fit-triq kif inhu imma faċli suqu? Efimni, ha. Aw Malta tbati iktar x'kif qed tint, is-suqu tiegħek, fis-suqu tiegħek. U toroq mhumiex tajbin. Ejja, dojoq. U dojoq. U traffic. U traffic u tkun imdorri fuq, eh? Ejja, vera, vera. Toħroġ spiż bih imma jew? Toħroġtu darbtejn oħra. Vera? Dan is-sajf. U rridi kollok il-ħini. Mhux hekk, mhux hekk. U titkun taf kif qed tint fejn sejjer li ħadd gawdih mhux ħadd inqabad xi triq. Ikollok il-familja, tgawd il-familja żgur. Użgur. Użgur. No second priority, yeah. Priorità kbir. Efemnej, priorità kbir imma l-ewwel il-familja. Da mbagħad aħna normalment fil-programm l-iktar li kelli karozzi. U kulħadd jgħid li tittoqgħod iddurhom ftit kultant ta' fin. L-istess miegħu tittieħu ħsiebu. Tittieħu ħsiebu pereżempju t-tankijiet ittaqgħu tippolixxihom dak alluminium jimmatja fim.
U il-fatt li forsi ma toħorġux spiss iktar arja u bħal-karozzi da kif biex niftehmu? Kollox ikun rid titħaddem l-ftit. Dak li jkun id-dawar il-magna. Oil seals, użgur, użgur, użgur. Ma jiġġamjux. Ejja, vera, vera. Ma jiġġamjawx l-affarijiet, tħaddmu ftit. Il-familja joġobhom jew? Joġobhom, għandi t-tifel iffissat. Iffissat, milja, użgur, użgur. U tu sejter, rigħed namlu sejti uħor fin-nofs. Eħe, eħe, eħe. Biex jkollu uġ. Ejja, ejja, tiġi s-senjura u koll. U l-senjura għat maġiet. Vera? Biex dilettant. Isma, l-ideja tal-tazzeba u ek, kollox ideja tijek, ek, il-kuluri u ek. U d-berfila. Palta l-Australia. Palta, vera, u? Ritta. Vera, u l-kelb, hemm? L-kelb, duk il-logo tal-Mek. Tal-Mek, u? Tal-Mek. Għax ijiet, hemm għandek fuq il-mirja. Dak il-kelb ijiet biex tiftaħ il-bonet u kol, ta? Minnu, tużax, tużax. Tal-duwek, u tiġbet. U tiġbet minnu. Sotta vera, sotta vera. Il-Mek li għandhom. Tarafhom dejjem fitri minħabba li għandhom il-magna ux. Għam il-Kenworth ukoll. Għam il-Kenworth ukoll. Imma meta tqabbel mal-oħrajn mal-Volvos, il-Mercedes, l-Scania, ux. Isek tarfu fitri hemmhekk. Tarfu, il-kelb biżejjed. Biżejjed il-kelb, vera, biżejjed il-kelb. Xi jogħġbok l-iktar minnu trak? Xi tgawdi l-iktar fih? Il-ħoss tal-magna. Il-ħoss tal-magna. Kif tistart ja hekk? Dak hija blarja jaqbad. Għax blarja. Ħosta vera. Min jaf, min jaf. Kienet problema hekk jew ħafna ħessel biex ġibtu minn New Zealand? U kienet ftejta ħafna portijiet. U wasal ġappun. Ħafna karti. Ħafna karti u wasal ġappun ma kinux jafu kif jistart jaw. Il-ħanina. Xallew li tatti fi miġbuda. Għalfej ridu jistart jaw? Biex jisuqħa vapur iħor. Għax u mux ġi mobbi. Fl-istess vapur. All right, all right, all right. Jibdlu l-vapuri. Użgur, użgur, jifqu fil-portijiet. U jħottu. Estra. U mbut ħallax ġi mem. L-arja taġa tank waqat, għax l-arja taqa. U ma kienu xjafu xie ridu jgħamlu biex jirġaw jgħu. Jasra naqra. Daqxen ta' kompressur. U timliħ. U timliħu jaqbad. Imma kifett int, ma jkunu xjafu dak li jgħu. Jgħafu, mbagħad kellna nibgħat ir-ritratti minn fejn jimlew. Il-ħanina, il-ħanina. U dam jew? Dam ġej? Erba' xhur. Erba' xhur, wow. Sexin rajtu Malta qalbi jiġi. Użgur, użgur, użgur. Użgur. Imbagħad xi rajtu Malta straħajt imbagħad. Daqshekk, imbagħad l-inkwiet kollu tinsieħ. Ej tal-min rajtu. Imbagħad kellek sena nkwiet oħra tistennih joħroġ. Le ma domx biex irriġnieh tliet ijiem irriġnieh. Da meqjus bħala classic? Classic hija. Classic. Vintage plates. Vintage plates. Għandu 36 years issa. 35, 38. Emma, ħna vera. Emma, ħna għandek raġun. Għandek raġun. U inti mhux se taqbeż il-mili toħorġu erba' darbit ħamsa fis-sena. Sena jew ħamsa. Għandek fejn tmur bih u xorta ma tilħaqx il-mili, għandek fejn tmur. Ċajta. Għaw dilettanti ta' trakkijiet hux. Għaw toħom. Għaw ħafna. Tistaturi ġifieri. Eżatt, eżatt, araw hekk biss. Inkredibbli. Inkredibbli. Xi ħafna ma hawn. Le, waw, vera, vera. Mhux daqs karozzi hekk u forsi għax għall-prattiċità wkoll. Kif qed tint ma. Forsi da ma ta' inġenni kbar titfen tagħmilhom. Jekk ma jkollokx fejn tagħmilhom, tiġbarhom ġewwa. Tiġa dik, vera. Jiena għax għandi fejn nagħmlu x'kien ma kontx ħanġi. Użgur, użgur. Imbagħad kif qed tint forsi ma tistax tgawdi daqs karozza. Mhux hekk, dak jaqgħod. Ħabba t-toroq u kollox. Jaqgħod fuq in-naħta wara tal-garax. U dejja żgur. Għandu part il-postija u l-kantuniera tiegħu. Ek, kull nhar ta' ħadd jew forsi darbtej fix-xahar iduru ftit. Kull ġimgħa nistart jew? Eżatt, daqshekk, daqshekk. Forsi nmexxih naqra ġal ġil-garax. Kemm ħabba t-tajers l-arja, eżatt. Dal-brekijiet u hekk? Ejjo, ejva. Ejja. Ilu sentejja issa qed li għandek jiddispjaċik? To.
Dejtija. Vera, minn kejja da kollu li għaddejt minnu kifett inna, erba xhur tistenni u. Ma jiddispjaċini xejn. Veru għan faqgħod ħafna flus imma mill-flus m'għandna xejn mill-ħajja ta'. Mhux hekk, mhux hekk. Mhux hekk. U dalizzju kull ħadd irid xi dalizzju le? Jiena mqark noqgħod. Ġar garax u nara hemmhekk. Eżatt, eżatt, eżatt. Biżejjed. U happy. U happy. Tal-ġen, nifmek, għax u għamiltu biċċa xolta vera. Kif durtu, ejja. Ġibtu l-ġdejt. Mela, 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 mela. Ġibtu l-Amerika. Is-sip parts għal-jom? Is-sip, ta. Is-sip. Fimni, kunem ftit parts. Li huma iktar problema. Ejja, ejja, ejja. Ma tkunx taf minn fejn is-sibu, ma xiex. Ejja, ejja. Ma jizistux. Imma nimmaġina wanki klabs tagħhom u hekk u jekk trid. Tikkun tagħtija forsi. Tal-ġen, oġobni, eh? Min jaf kif tħossok intu s-suq fit-triq ta' Malta, eh? Tarana nemel naħseb li la. Insomma, jew mhux traggof ta'. Apparti tara dawn it-tara. Tara oħrajn eħel li huma ogħla u iktar għoljien anke l-kabini. U mhux xi trakk twil. Le, vera, vera, vera. Għax propjament. It-tiju tiegħi li għalli għaffir l-lumiet, ġenninni, waħħallu sleeper. Biex tagħmel sleeper u? Għatlu trakk miex rilu sleeper u trakk qasir. Ejja, vera. Li kiku kien zaxpediet u għalijwa. Kont tagħmellu, kont tagħmellu. Kien kien ikun jixreqlu, ma trakk miex rilux. Le, għandek raġun naħseb, vera, vera. Make sense. Make sense. Zbieħ bli sleeper, imma trakk żgħir. Ma ta' mis-sens. Trak qasir, imbagħad jiġi dejjaq minn wara. Eżatt, eżatt, eżatt. Jidher falz. Jiġi falz. Jiġi eżatt, proset. Mela, ħa nifqu għawa issa ftit riklami niġu lura u nsiru nafu ftit iktar il-Stephen mill-viċin. Ibqgħu magħna. Stephen, importan saqsik kam għandek żmien? Jien għandi 45. U fej trabbejt, fej twilet? Jien twilet l-Awstralja. U trabbejt hemmhekk ta' tfal? Kelli 10 snin meta ġejtu. Meta ġejna law. Ta' tfalek, x'kien jogħġbok xi karozzi jew trakkiet li kont tara fit-tur? Minn dejjem da? Fil-familja? Kux? Kont immur mazziju, kallhom wieħed bħal dan. Bil-fors tħobbu? Bil-fors ħobbu. Kont iżgħar mit-tifel? Użgur, użgur, użgur minn jaf. Tummur miegħu ġurnata sħiħa kmini fil-għodu. Għax hemmhekk it-toroq distanzi twal hekk. Konna nitilqu forsi fis-saħtejn ta' fil-għodu jew hekk tagħmel ġurnata sħiħa ta'. Sakemm tasal? Sakemm tasal? Ġurnata. Sabiħ hekk imma dawk it-toroq vera. Tiftaħ il-memorja. Hux, hux minn jaf. Kif ħassejt ikom mbagħad meta ġejtu Malta? Ossok fani hawnhekk kollox li f'ġebel ma tarax. Hux, hux. U bħala vetturi differenza li kont tara hemmhekk? Motof. Totalment, eh? Hawnhekk. Differenti. Ta' 18-il sena l-ewwel karozza li kellek, x'kellek? Tiftakar? Kelli trakk ta' missieri Peugeot. Estra? 504. Xorta ta' trakk. Mu kellix flus da' ganar. Mhux hekk, mhux hekk, mhux. Bħal kważi kulħadd, eżatt. Eżatt. Imbagħad matul is-snin biddilt vetturi. Mbagħad strajt Mitsubishi trakk ieħor four-wheel drive, mbagħad strajt karozza. Mbagħad strajt it-trakkiet biex naħdem bihom.
Meta tħares lura li mkien il-favorita hekk milli kellek, ovvjament mhux da, se tgħid li x'da. Da, le, Il-Peġu. Ejja, ejja. Il-Peġu. Għalfej? Kien sot fi triq, kien traqsot. U memorija ta' tfalli tkun. U mhux hekk. X'tagħmel Stephen inti? Jien bennej. Bennej, ġifi fit-trakkijiet imdorri. U l-makkinari l-kbar hux. Imdorri ftit. Għandek xi hobbies oħrajn jew? Nilab ma' dan. Ma' da, da, da issa. Da, mhux tabxi. Kif tħares leħ u jew titkellem fuq, wiċċa kiexa stif. Għandu ma jiexerx ukoll. Ux, min jaf. Biċċa bħal dejk. Min jaf. Biex ħatar huwa kull imkien dejk. Issa da lest imma. Ġibtu, dortu, zbaħtu. Issa xi ħaġa oħra hekk, proġett ġdid jew? Jibqa' xi ħaġa x'tagħmlu toħ. Dejjem hu. Dejjem jibqa'. X'imiss? Ux, rrid niċċekkja li naqra l-arja sewwa. Għandi deck plate għaw rrid nagħlaq ilew. Ejja, ejja. U fuq wara wkoll rrid nagħmlu xi ħaġa. Ma kollox bil-mod, ma hemmx għażla. Vu le, ma hemmx għażla ta' xi. M'hemmx għażla. Imma sena oħra. Mhux hekk u mhux hekk. Dażid meta. Ħadd iqaf ma trak wieħed imma jew ħa nżidu. X'imbagħad irrid ikollok il-wisa. Il-wisa, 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 il-wisa. Il-wisa. It's enough, wieħed is enough. U mela, u mela. Isma' llum il-ġurnata ħreġin ħafna vetturi elettriċi. X'taħseb minnu? Għadna ta' għall-elektrik ta'. Naħseb min jirranġu ma' għatmawx. Għadda teknoloġija ġdida taħseb. Ma' tantx naraw reliable wus. Illum illum tixtri karozza elettrika kieku inti? Issa naħra xtrajt karozza ma' xtrajt ix elettrik. Ma' sugrajt xin. Għal-kurzita, għal-kull jum biex iddur? Jina għandi Zuzu D-Max. Ok. Għandi... Xorta mux xaġa zaħira zaħira. Four door. Eżatt, eżatt, eżatt. U jina laqqas naqqot ġazzej. Ux. Għax jina ġillin suq il-karuzza tal-mara u koll niħoqta. Ija, u għax ma nkustu noħroġ minn ġabija. Għarax differenza u koll, anki kif tħossok, kif tidħol ġo kabina zaħira, ġo karuzza zaħira. U toqgħod baxxe. Żgur, żgur. Mar biex toħroġ minn ġabija karuzza baxxa. Eħe. Imbagħad jien. U anki l-moħħ naħseb jekk inti mdorri s-suq. Trakkijiet u pick-ups kbar u mbagħad tidħol ġo karozza zaħira. Tarak naqra fani. Ux. Sakemm tidra. Min jaf. Stephen, kieku l-flus mhux problema. U tista' tixxi kwalunkwe vettura fid-dinja. Karozza, trak li jkun. X'in il-ħolma? X'tixtri kieku? Laqas naf. Jien kuntent da. Vera? M'għandikx ħolma li tgħid. Dak il-kuntent intensa tiegħi. Da sekk, da sekk. U jiġib ħafna memorji kif qed int. Il-memorji u li dorniħ kollu u naf x'għandi. U għamiltu għal kif xtaqt int. Kif xtaqt jiena. Proset, nammirak, eh? Nammira. Grazzi ħafna, Stephen. Thank you, Jbin.
ħadgos nitkellem ma' Stephen, dak il-Mac, dak il-track li għandu, xaġa vera bellezza, kellu ħessel biex ġabu, ma il-rizultat il-lum taqblu miegħi naħseb huwa stupend. Il-ġimgħa d-dieħla ħammorru xaġa kompletament differenti issa, ħammorru vetturi, karozza, ġifieri, ħammorru klassika Ewropea. Seguna l-ġimgħa d-dieħla, vetturi fil-garax. Tinsix, garax li jmiss, sekundak taħdek.